Fit-tmiem il-ġimgħa l-lokalità tal-Qala se toħodna lura l-eruq tradizzjonali tagħna u tinbidel f'ċentru ta' wirt kulturali. Dan għal-11 l-edizzjoni tal-Qala International Folk Festival. Mis-16 sa 18 ta' Settembru, il-Kunsill Lokali tal-Qala u l-Menħir Qala Folk Group taħt il-patroċinju tal-Ministeru għal-Għawdex se jtellaw 3 serati ta' sfin, kant, mużika u kostumi tradizzjonali. Din is-sena l-festival se jilqgħu wkoll gruppi folkloristiċi barranin kif fissrilna s-Sindku tal-Qala Clint Camilleri. Għad is-sena minn barra diversi gruppi folkloristiċi lokali għandna żewġ gruppi mill-Bulgarija, se jkunu qegħdin ukoll jisfnu waqt dan il-festival. Festival li se naraw ftit minn kollox, se jkollna llum ikla tradizzjonali ġewwa l-pjazza waqt li jkun hemm għaddej ix-show, għada se jkollna x-show prinċipali fejn se jkollna diversi gruppi lokali u barranin li ser ikunu qegħdin jieħdu sem ukoll f'dal festival u nispiċċaw ukoll għada għas-serata finali. Nistieden l-residenti kollha lil Maltin li ser ikunu speċjalment ġewwa Gżira Ewċija, lit-turisti li żgur mhux ser jonqsu sabiex jiġu fostna u jieħdu kost ma' f'dan il-festival li jsir ta' kull sena, festival li llum ukoll sar parti mill-kullana ta' diversi attivitajiet kulturali ġewwa l-Gżira Ewċija. Dan il-festival li issa sar parti mill-kalendarju kulturali tal-Gżira Ewċija ta' kull sena jiġbed numru kbir ta' Ewċin, Maltin u saħansitra barranin li għandhom għal qalbhom il-folklor. International Folk Festival flimkien mal-kullana ta' attivitajiet kulturali oħra qed joħolqu suq ġdid ta' turiżmu fil-Gżira Ewċija, suq illi qed jgħin fil-problema tal-istaġjonalità.